Il-Partit Nazzjonalista missu jistħi, hekk iddikjara Stephen Calleja, opinjonista ta' The Malta Independent, qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista. F'artiklu bit-titlu I am sorry for Eddie, Calleja jgħid li huwa minn Simon Busuttil l-isfel li misshom jistħu għal mod kif il-kampanja għal kap ġdid żviluppat. Uħud għal dak li qalu u għamlu, oħrajn għal dak li naqsu li jagħmlu jew jgħidu. Kiteb Calleja li nnota kif din il-battalja spiċċat f'waħda ta' insulti u manuvri u daqqiet li ddeskriva bħala backstabbing. Il-partit ġabu ħarku btieħ għal Calleja li kritika l-proċess elettorali twil. Li hu żgur li l-kapitlu ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jibda fuq sieq ħażina. Kiteb Calleja li temm jgħid min jafx qed jaħseb Eddie Fenekadami kif iħossu jħares lejn il-partit li mexxa b'tant glorja issa qed jaqa' biċċiet. I am sorry for him, għal Calleja. Intant f'artiklu separat din id-darba fit-Times of Malta, kiteb il-President tal-Għażad David Grishti li ħalih bil-kritika tal-kandidati għat-tmexxija tal-partit lejn l-organizzazzjoni li jmexxi. Tenna kif kien diffiċli jsib in-nies f'mument ta' apatija u spikkat l-iktar il-kritika lejn dawk li Simon Busuttil ħatar biex jiktbu il-manifest elettorali. Hawn kiteb kif Simon Busuttil rid dawk li sejjaħ il-policy fora minkejja tal-Għażad taw parir il-kontra. Minkejja li offrejna li ngħinu lil policy fora, mejtin maċċettawx l-għajnuna, kiteb David Grishti. Qal li huwa misteru għaliex maċċettawx l-għajnuna, għalkemm żgur li għandhom x'jaqsmu l-egos, jiġifieri nies imkabbrin bihom infushom. Tenna li fil-waqt li dawn il-policy fora ma kinux suċċess, l-Għażad xorta waħda kkontribwixxiet iżda l-kontribut kien miċħud. Jidher li l-istrateġisti f'tal-pjetà kienu jafu aħjar għal Grishti li semma s-setturi fejn saru il-proposti. Imbagħad jagħmel botti ċari lejn xi wħud mill-kandidati għat-tmexxija qal li jagħmlu kemm setgħu u żied ma stajniex nagħmlu iktar fil-waqt li oħrajn m'għamlu xejn. Konvenjenti hux, staqsa Grishti li tenna kif anke din l-organizzazzjoni li ħallewha mimlija dejn u bla riżorsi.